Il-Partit Laburista jinsab fl-aħħar fażijiet tal-preparamenti biex jilaqqa f'pajjiżna l-Kunsill Ġenerali ta' Socialist International għall-ewwel darba. Din il-laqgħa se tolli lil pajjiżna fix-xena politika internazzjonali. It-timijiet organizzattivi ilhom jaħdmu sigħat twal biex jilqgħu id-delegazzjonijiet minn madwar id-dinja kif se jaslu fostna rappreżentanti minn aktar minn 130 Partit Soċjalista u Demokratiku minn madwar 100 pajjiż. Wan jużar l-aħħar preparamenti li għaddejn u silet il-kummenta William Lewis fejn tkellem aktar dwar dan. Konsill importanti għal Partit Laburista li Socialist International għażlu li jintaqgħu ġo pajjiżna. Ovvjament il-qofol li jintlaħaq nhar is-Sibt filgħodu bid-diskors tal-Prim Ministru Robert Abela fejn ħajkun qed jagħmel il-ftuħ tal-Kunsill Ġenerali tas-Socialist International. Sa dan it-tant Roberta Albanese dalli parti mit-tim organizzattiv innutat kif dan l-avveniment se jkun qed jiddiskuti wkoll ir-rwol tan-nisa permezz ta' diskussjonijiet varji. Nhar il-ħamis u l-ġimgħa ser ikun hemm avvenimenti ġewwa l-kwartieri il-Ħamrun fosthom is-Socialist International Women li huma n-nisa soċjalisti internazzjonali li ser ikunu qegħdin jiddiskutu wkoll aġendi varjati. Il-laqgħat introduttorji huma ppjanati li jibdew il-ħamis fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun b'diversi korpi u kumitati ta' Socialist International jiltaqgħu qabel il-qofol tal-attività. Il-qofol tal-avveniment se jseħħ is-Sibt f'Lukanda Intercontinental f'San Ġiljan fejn se jiltaqgħu il-mexxejja u uffiċjali oħrajn mill-partiti minn madwar id-dinja. Il-Kunsill se jkun immexxi mill-Prim-Ministru Spanjol u President ta' Socialist International Pedro Sánchez li miegħu se jnaqdu l-Prim-Ministru Malti Robert Abela u d-Deputat Prim-Ministru Ian Burge. Id-diskussjonijiet se jfukaw fuq żewġ temi ewlenin kif il-mexxejja jistgħu jaħdmu flimkien biex jagħmlu differenza fil-Gvern u kif jista' jkun hemm kooperazzjoni multilaterali akbar favur il-paċi.